U gvern laburista li verament jemmen fil-ħiliet taż-żgħażagħ u tal-kunsilli lokali kif wara bil-fatt diversi trabi u qed jerġa' jurih bħalissa fil-Parlament. Dan kien il-messaġġ ewlieni tad-diskors li għamel il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Kultura, l-Arti u l-Kunsilli Lokali Owen Bonnici waqt it-tieni qari tad-dibattitu b'rabta mal-abbozz ta' liġi li emenda l-att dwar il-Gvern lokali. Dan l-abbozz se jagħti l-possibilità li żgħażagħ ta' 16 u 17-il sena ikunu jistgħu jassumu l-kariga ta' sindki u viċi sindki kemm il-darba jingħataw l-appoġġ mill-elettorat fl-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali li jmiss. Fil-Parlament il-Ministru Bonnici star kif din il-ġenerazzjoni kellu jkun il-Partit Laburista li għal-aktar minn darba għamel dan bil-fatti meta lura fl-2014 kienet iddaħlet emenda li permezz tagħha iż-żgħażagħ ta' 16-il sena setgħu jivvotaw fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Fl-2018 imbagħad ingħataw id-dritt li jivvotaw fl-elezzjoni ġenerali u f'dik tal-Parlament Ewropew. Kif seħħ sena wara. Fl-2019 ukoll, Gvern Laburista kien saħansitra daħħal emenda oħra li permezz tagħha setgħu jikkandidaw irwieħhom fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. L-emenda li bħalissa tiġi diskussa fil-Parlament qed tiġi wara li fl-aħħar elezzjonijiet tal-Kunsilli kien hemm żewġ każi ta' żgħażagħ ta' taħt 18-il sena li ġabu l-akbar u tieni l-akbar ammont ta' voti iżda minħabba l-liġi preżenti ma setgħux jassumu l-irwol tagħhom. Kien hawnhekk li l-Ministru fakkar kif dakinhar kien qam dibattitu f'pajjiżna għax dawn iż-żgħażagħ ma setgħux jassumu l-kariga li għaliha huma jgawdu l-fiduċja tal-elettorat. Bonnici fakkar ukoll kif Michael Piccinino li llum huwa segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista kien fost dawk li reaġixxew li kien qal li jaqbel li żgħażagħ isiru sindki b'referenza għal każ partikolari. U reaġixxew ukoll għal dak li qal il-kelliem għall-edukazzjoni tal-Oppożizzjoni Justin Xkembri li ħareġ jattakka lil dan l-abbozz għatta bla ħabel u fuq il-midja soċjali ddeskrivih bħala l-aktar ħaġa bla sens li setet issir. Il-Ministru Bonnici staqsa x'pożizzjoni se jkun qed jieħu dan tal-aħħar fid-dawl li l-Oppożizzjoni qalet li ser tivvota favur din l-emenda. Bonnici kwota wkoll dak li kiteb fuq il-midja soċjali Mark Anthony Sammut li ironikament kien ikkandida ruħu għal kunsilli lokali meta kellu biss 18-il sena u qal li żgħażagħ biex minflok jikkandidaw irwieħhom imorru jiddifertu. Hawn il-Ministru Bonnici stqarr ukoll kif Gvern Laburista bil-kontra ta' dak li qalet l-Oppożizzjoni żied il-fondi allokati lill-Kunsilli Lokali. Taħt Gvern Nazzjonalista taf kemm kellhom finanzi il-Kunsill Lokali, mort niċċekkja l-aħħar budget. 36 miljun u nofs. Dik kienet l-aħħar allokazzjoni l-Kunsill Lokali. Illum, ftit iktar minn 10 snin wara, għandhom il-Kunsill Lokali 64.5 miljun euro, kważi id-doppju f'perjodu ta' 10 snin. Il-Ministru Bonnici fakkar ukoll kif fi żmien Gvern Nazzjonalista il-Kunsilli Lokali kellhom aktar piżijiet fost l-oħrajn permezz ta' skema li kienet tefet il-Kunsilli Lokali fi djun kbar biex ikunu jistgħu jagħmlu proġetti infrastrutturali. Fl-aħħar nett il-Ministru responsabbli minn din ir-riforma stqar li l-prinċipju bażiku li mexxa lill-Gvern brabta mal-istess riforma kien li jagħti l-possibilità lil żgħażagħ jassumu dawk l-irwoli jekk huma ikunu jgawdu l-fiduċja tal-elettorat. Bonnici temm id-diskors tiegħu jindirizza li żgħażagħ interessati fil-politika filwaqt li appella biex ikompli jintbagħat il-messaġġ li ż-żgħażagħ mhumiex il-futur iżda il-preżent tal-pajjiż. Tħallux min jaqta' qalbkom. Tħallux il-min jaqta' qalbkom. Kunu kuraġġużi. U jekk tħossu il-rieda u l-volontà li tkunu parteċipi fil-lokalitajiet tagħkom, għandkom issa l-possibilità bis-saħħa tal-liġi li qed nagħmlu llum u jien niftaħar biha kompletament mill-bidu sal-aħħar niftaħar dwarha biex intom tkunu protagonisti